Brillanti Dance kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. F'intervista mxandra fuq l-istazzjonijiet One il-Prim Ministru Robert Abela għamel elenku tal-kisbiet li kiseb dan il-Gvern. Dr. Abela rrifletta fuq l-aħħar 10 snin bħala żmien li fihom il-poplu għażel bidla l-aħjar u llum il-ġurnata qiegħed igawdi l-frott. Fil-fatt huwa ċenna l-Istatut tal-Partit Laburista li jitkellem dwar il-prinċipju tal-ġustizzja soċjali li xpruna il-mod ta' kif ħadem Gvern Laburista. Robert Abela saħaq ukoll l-importanza li nkomplu nibnu fuq it-tajjeb li għamilna iżda li nirriformaw fejn meħtieġ. Naqbad il-miżuri biss li għamilna mill-2020 il-qoddim għamilna riformi hemmhekk aħna illi dal-pajjiż mhux biss kien aċċana għalihom imma irrivoluzzjonajna kif jaħdmu l-istituzzjonijiet tagħna. Dr. Abela tkellem ukoll dwar il-kisbiet ta' pajjiżna fejn jidħlu drittijiet ċivili li kienu fost riformi importanti li saru fl-aħħar snin biex pajjiżna llum huwa modell għal pajjiżi oħra. Il-mexxej Laburista għamel ukoll referenza għal ħemel ta' kisbiet f'diversi oqsma li tejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies minn aspett finanzjarju. Hawnhekk fakkar fi żiediet sostanzjali fil-pensjonijiet, is-servizz ta' trasport pubbliku b'xejn għal kulħadd, iż-żieda fl-istipendji u t-tneħħija tal-miżat tal-eżamijiet tal-istudenti. Dr. Abela nnota wkoll x'qed jiġri barra minn xtuta b'mod partikolari fir-Renju Unit fejn qed isiru proposti għal miżuri li f'pajjiżna ilhom is-snin u kienu ċavetta tkabbir ekonomiku għaliex jiresqu aktar nies lejn id-dinja tax-xogħol. Kont qed naqra x'qed jipproponi il-Partit Laburista fl-Ingilterra. Qed jipproponi li jdaħħal Breakfast Club. Dik xi ħaġa aħna għamilniha snin. Qed jipproponi li idaħħal childcare aktar affordabbli, mhux aktar affordabbli. Aħna mhux biss ilna għamilniha snin din, imma mhux iktar affordabbli għamilnih b'xejn għal kulħadd. Madankollu Dr. Abela mela ċara li dan is-suġġess ma jiġix waħdu hekk kif huwa rrimarka li huwa kruċjali li l-Gvern ikun jaf kif għandu jmexxi l-ekonomija tal-pajjiż. Kien hawn li Dr. Abela għamel referenza għal dak li l-Partit Nazzjonalista għamel meta kien fil-Gvern u li saħansitra għadu jitkellem dwaru llum il-ġurnata b'mod speċjali fejn tidħol it-tmexxija ekonomika. L-għar huwa li f'dal mumenti kollok Partit Nazzjonalista li jibqa' jħaddan l-istess politika ekonomika ta' austerità li kien iħaddan meta kien fil-Gvern, jiġifieri hawnhekk. Ir-realtà surreali ngħidilha jiena hija li mill-oppożizzjoni stess fejn il-Partit Nazzjonalista għandu l-lussu u forsi wieħed għandu jifhem li l-Partit Nazzjonalista kien se jieħu pożizzjoni li jgħid li l-Gvern għandu jgħin iżjed lin-nies li mill-oppożizzjoni il-Partit Nazzjonalista jibqa' jross fuq din il-politika ta' austerità. Il-Prim Ministru kien mistoqsi wkoll dwar ir-reazzjoni tiegħu għall-pandemija issa li għaddew 3 snin mill-ewwel każijiet li kellna f'pajjiżna. Fil-fatt Dr. Abela tkellem dwar il-mod kif mexxa l-Gvern b'kuntrast tal-Oppożizzjoni li ddeċidiet li tieħu pożizzjonijiet li kieku ġew attwati kienu jitfgħu il-pajjiż f'sitwazzjoni ta' austerità. Fosthom insemmi il-pożizzjoni ta' total lockdown. Fosthom infakkar il-pożizzjoni li ħal Partit Nazzjonalista fuq il-vaċċin kieku llum dawk ir-riżultati pożittivi mhumiex qegħdin hemmhekk kienu u għalhekk dar riżultati huma frott ta' sensiela ta' deċiżjonijiet li ħadna anke mal-imsieħba soċjali fih dan l-MCSD u b'diskussjonijiet wiesa' mal-poplu. Iżda Dr. Abela nnota kif din id-diskussjoni xprunata mill-fiduċja tal-Gvern fil-poplu Malti u Awċi waslet biex tibqa' tingħata l-għajnuna anke meta faqqet il-gwerra fil-vant tal-Ewropa. Intant il-mexxej Laburista nnota kif pajjiżna għandu potenzjal enormi jekk kif dejjem wara reżiljenza quddiem l-isfidi li jkun affaċċjat bihom. Dr. Abela temm jgħid li b'hekk dan il-Gvern se jkun qed joħroġ aktar b'saħħtu biex il-pajjiż jibqa' miexi l qudiem.